Il-Gvern kollu se jkun qed joħroġ madwar 17 miljun euro fl-iskema ta' għotja ta' 11,000 euro għal xiri ta' vetturi elettriċi ibridi li jiġu ċarġjati billi jiġu plagjati ma' sors tal-elettriku. Ħabbar dan ma' One News l-uffiċjal ta' Transport Malta Sur Gilbert Aġus meta reaġixxa ma' dan l-istazzjon għall-aħbar li fl-aħħar ta' Mejju din l-iskema li introduċa l-Gvern se tagħlaq. Ftit tal-jemilu tħabbar li din l-iskema se tingħalaq u li tieħdet kollha kemm hi minkejja dan anke biex jingħata serħan il-moħħ lil daw kollha li xtraw vettura plug-in hybrid imma da ma waslet ilhomx, kull min ordna vettura sal-aħħar ta' dan ix-xahar u l-vettura tibqa' ma tasalx saħansitra din is-sena, jiġifieri anke wara li tagħlaq l-iskema, xorta se jkun qed jibbenefika mill-lotja. Bażikament konna niġu informati li huma diġà qed ibigħu sewa u bijaw il-fuq minn 800 vettura minn Ottubru ta' sena għaddiet sal-aħħar ta' April kienu diġà bijaw il-fuq minn 800 vettura plug-in hybrid, però għal raġunijiet ta' Covid, ta' gwerra, ta' supply, ta' produzzjoni, dawn il-vetturi mhux ħelqu jaslu sal-aħħar ta' din is-sena. U allura biex niċċaraw anka għal benefiċċju ta' dawn il-bejja l-ġodda tal-vetturi plug-in, Transport Malta issa qiegħda tikkommetti li kull min xtara xi waħda minn dawn il-vetturi jew se jixtri waħda minn dawn il-vetturi plug-in hybrid sal-aħħar ta' Mejju, se jkun hemm commitment tal-grant ta' 11,000 jew inkella 12,000 jekk inti tiskrepja l-vettura. Aġus spjega l-istatistika brabta ma' xiri ta' vetturi plug-in hybrid fl-aħħar xhur. Sal-aħħar ta' April Transport Malta ipproċessat 329 applikazzjoni ta' dan it-tip ta' vettura b'valur ta' 3.4 miljun euro. Sa dan it-tant hemm ukoll 132 applikazzjoni li jinsabu pendenti għax il-vetturi għadhom kif waslu reċentament u bekk qed jiġu proċessati l-applikazzjonijiet tal-lotjiet tal-jom. B'kollox l-applikazzjonijiet jammontaw għal 1.5 miljun euro. Dan apparti madwar 1000 applikazzjoni li mistennija jiġu sottomessi aktar tard din is-sena jew is-sena d-dieħla mal-wasla tal-karozzi li ġew ordnati diġà jew li se jiġu ordnati sal-aħħar ta' Mejju. L-isforz kollu li qegħdin nagħmlu bħala Transport Malta sewwa b'dawn l-iskemi kollha li għandna noħorġu dawn l-aħħar snin, l-ammont ta' vetturi li jaħdmu bl-elettriku, inkluż il-moturi u anke il-plug-in hybrid, żdied konsiderevolment u nista' nikkonferma li sal-aħħar ta' April kellna l fuq minn 8,300 vettura, inkluż moturi, plug-in u electric. Aġus qal ukoll il-vetturi plug-in hybrid xorta se jibqgħu jibbenefikaw mill-eżenzjoni tat-taxxa ta' reġistrazzjoni u mill-liċenzji tagħhom li huma bxejn għall-ewwel 5 snin u 10 euro fis-sena wara dan il-perjodu.